Studju indipendenti magħmul minn iż-żewġ ekonomisti tal-Bank Ċentrali jindika li l-politika li tippermetti lil ċerti lukandi jżidu s-sulari tagħhom mistenni jkollha impatt ekonomiku pożittiv. Skont l-istudju din il-politika tal-Gvern kapaċi twassal għal żieda permanenti fit-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna. Kien f'Settembru li għadda li l-MEPA ħabbret li lukandi eżistenti u dawk ġodda minn 3 silel il fuq se jkunu jistgħu jestendu l-binja tagħhom b'żewġ sulari jew aktar. L-ekonomisti tal-Bank Ċentrali jbassru li ser ikun hemm 18-il lukanda li tinvesti biex tkabbar in-numru ta' sulari li jissarraf f'żieda ta' 1100 sodda. Dan l-investiment mistenni jlaħħaq mal-100 miljun euro fuq 4 snin. B'riżultat ta' dan il-ġid nazzjonali mistenni jiżdied b'mod permanenti. Mistenni jiżdied in-numru tal-jili li jgħaddu f'Malta turisti barranin. Dan ifisser żieda fl-impjiegi, kważi 1000 ruħ aktar se jaħdmu biqlieħ. Dan kollu jirriżulta f'titjib permanenti fid-defiċit fiskali tal-Gvern. L-istudju jirrimarka li jekk il-politika ta' investiment fil-lukandi tiġi akkumpanjata ma' kampanji biex ikompli jitjieb il-prodott turistiku u biex jiżdied it-turiżmu fix-xitwa, l-impatt se jiżdied sewwa. L-istudju tal-Bank Ċentrali jinnota titjib sostanzjali fl-industrija turistika matul l-2013, mentri f'pajjiżi Ewropej Mediterranji kien hemm żieda ta' 6%, f'Malta kien hemm żieda ta' kważi 10%. It-titjib sinifikanti kompla fl-2014 minkejja records li kienu ntlaħqu is-sena ta' qabel. Ta' min jgħid li l-estensjoni fil-bini tal-lukandi ma tapplikax f'żoni protetti jew għall-lukandi li qegħdin f'tarf ta' żona ta' żvilupp. Il-MEPA ħatkun qed tassigura li jiġi mħares id-disinn arkitettoniku u li jittieħdu miżuri marbuta mat-trasport u l-parkeġġ.